Eluf ta' flus għaddew minn kontijiet bankarji minn pajjiżi differenti minn madwar id-dinja, fosthom, il-British Virgin Islands u Dubai, involuti kumpaniji ta' Brian Tonna u Keith Schembri fost oħrajn. Fil-qorti, ġew velati aktar dettalji dwar tranzazzjonijiet bejn Brian Tonna u Keith Schembri, dan meta l-Pulizija ħarsu lejn l-accounts ta' BTI Management Limited ta' Brian Tonna u Karċini. 22 tranzazzjoni ta' tħul b'total ta' 600.000 euro bejn l-2013 u l-2015. Flus li daħlu minn diversi kompaniji fostom minn Polson Services Limited ta' Kiċ Kembri reġistrata fil-BVI. Daħlu kol 5.000 minn Casco Limited b'iniziali KS. kif kol madwar 30.000 minn Malmos ta' Kiċ Kembri reġistrata fil-ċibilta. 44 transazzjoni ħarġu minn dan il-kont tal-kumpanija ta' Brian Tonna fil-BOV, fejn, fil-2014 u fil-2015, il-kumpanija ta' kicċembri rċevew madwar 30.000 kicċembri b-mod personali rċevew kol 24.000 oħra, kolla fatti li seħħew fil-zmin gvern laborista. Intant fil-orti s-sokta t-diskussjonim anqla biex kiet kembri mis-siru għalfjo, Robert Zammitu melkim xerri tal-kasko, jina taw liberta provizoria. L-avukat ta' xkembri fil-orti għall il maġistrat jekk joġbok iz ġewwa. xġewa. l-erbar ġil nas irridu l-sir ġustizja. B'l-avukat Edward Gatt jajt li kiet xkembri għat musa jahrab mil-pajis għalli skontu għas jista johroċ jihu kafe barra. Minnaħa taħħa, il-prosekuzzjoni għalet li l proġiduri jinsabu f standju bikri ħafna, għalet li ir-reati ma gravi u ma sarux darba bis u saru fuq periodu twil ta' zmin tant li baqaw sa' sal-2019. Il-prosekuzzjoni saħet li fl-2016 beda proċess ta' dokumentazzjoni biex xkembri u l-oħrajn jibruvaw jahbu dak li kien ġara, li dan juri li mux sejħallu l-kors tal-ġustizja d-dejb b'mod serene. Inċidentalment, dan seħħezat fil-periodu li fieħ Daphne Karwana Galizja, zvenat il-Panama Papers. Brabta maddan il-kas, stress uħdax il-persuna kolla uħiġbu mux ħatja tal-akkużi. Tminja minn dawn fostom Kiċ Kembri, Brian Tonna u Karċini, palissa edin fil faċilità korrettiva ta' Kordin fil-waqt li Lorraine Falzon u Matthew Pax ta' Zenit u Vincent Buħaġar ta' Times inataw il libertà provizorja bil-kazi ta' xom bil issa mistennija jkomplu lejn l-axħar ta' april. Kiċ Kembri, Alfio Kembri, Melkem Sherry u Robert Zamit għandhom talba pendenti għal-libertà provizorja. U it-tlieta fil se settiet deċiżjoni għal-ħelsien mill-arrest